Jekk hux għall-ken ta' darna, jew tard bil-lejl fuq bajja, il-board games jistgħu joffrulna opportunitajiet sbieħ sabiex nieħdu gost, inħadmu moħħna u saħansitra nitalmu. L-edukatur Karl Scicluna tkellem magħna dwar l-aspett edukattiv tal-logħba L-Għaref ta' Salamun. Il-logħba L-Għaref ta' Salamun hija logħba li tqanqal il-ħsieb u żżid ukoll fl-għarfien ġenerali tal-plejers. Allura dana jagħmilha logħba edukattiva u anke interessanti ħafna. Barra minn hekk, L-Għaref ta' Salamun hija logħba li taqqat u tiġbor lill-plejers madwar mejda. U allura jintegraw flimkien u tgħinhom ukoll jikkomunikaw aktar bil-Malti għaliex proprju l-logħba hija l-mistoqsijiet u l-logħba hija l-kollox Maltija. Din il-logħba, il-plejers għandhom board li fiha hemm perkors. U jridu jimxu dan il-perkors ta' fuq il-board billi jwieġbu għal numru ta' mistoqsijiet li bil-ħila tagħhom, bl-għajnuna tal-orrief u bi ftit xorti tajba jridu jaslu l-ewwel biex jingħataw it-titlu tal-Għaref ta' Salamun. Din il-logħba jistgħu jilagħbuha persuni tal-fuq minn 10 snin u għalhekk tappella ħafna għal studenti li jinsabu fis-sitt sena tal-primarja u anke f'livelli ogħla, fis-sekondarja u anke żgħażagħ u adulti. L-Għaref ta' Salamun tintlab bejn 2 sa 6 plejers. Il-plejer li jkun imissu jilgħab irid jitfa' id-dada li fuq l-uċuħ ta' din id-dada hemm kuluri differenti. Dawn il-kuluri imbagħad huma abbinati ma' temi li għal-jom irid iwieġeb tajjeb il-plejer. It-temi għal din il-logħba huma l-istorja, il-ġeografija, l-isport, id-divertiment, arti u kultura u xjenza u natura. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.